Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. F'jum wieħed, żewġ persuni ġew arrestati f'żewġ operazzjonijiet separati kif issoktat il-ħidma tal-Pulizija fil-ġlieda kontra l-kriminalità organizzata brabta ma' importazzjoni, traffikar u kultivazzjoni ta' droga f'Malta. Rumen ta' 37 sena ġie arrestat wara l-instab fil-pussess ta' 15-il kilo droga suspettata kokaina suq lokali, b'valur fis-suq li laħaq iż-2 miljun euro. Din is-sejba saret wara li l-Pulizija identifikat vettura li kienet għadha kif waslet Malta bil-katamaran minn Sqallija li allegatament kienet qed iġġor pakketti bil-kokaina. Wara tfittxija li saret fil-vettura, is-suspett irriżulta fil-pożittiv fejn f'kompartamenti folot instabu moħbija 15-il pakkett bidroga. F'operazzjoni oħra fil-Mellieħa ġie arrestat Serb ta' 36 sena brabta ma' investigazzjoni relatata ma' kultivazzjoni tal-kannabis f'residenza li nbidlet f'post biex titkabbar il-kannabis. Wara osservazzjoni il-Pulizija daħlu fir-residenza fejn instabu aktar minn 150 siġram daqsin tal-kannabis bl-intenzjoni li droga li tiġi tammont tal-madwar 80 kilo meta tkun imnixfa tinbih fis-suq lokali. Brabta ma' żewġ każijiet hemm inkjesta maġisterjali u l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.